Noel Azzoppardi li għandu madwar 40 sena mir-Rabat huwa raġel qed jiġi interrogat mill-pulizija b'rabta ma' traġedja li seħħet nhar l-ewwel tas-sena fir-Rabat fl-inħawi tan-Nigred fejn żagħżugħ Rabti inqatel permezz ta' żewġ tiri ta' arma tan-nar. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 3:30 sa 2:00 fit-triq il-Fidloqhom kif allegatament seħħ argument bejn il-vittma u l-aggressur. Fl-argument iż-żagħżugħ identifikat bħala Eric Borx ta' 27 sena intlaqat minn żewġ tiri ta' arma tan-nar u sussegwentament tħalla mixħud fuq il-bankina ftit passi bogħod mid-dar tiegħu stess. Xhieda fil-post ċemplu minnu fih lill-pulizija u tim mediku tal-ambulanzi, iżda sfortunatament huwa kien ċertifikat mejjed fuq il-post. Min informazzjoni li kiseb Net News it-3:30 il-pulizija ħadet sqarrija minn Noel Azzoppardi li huwa sit ta' razzett fir-Rabat biex bekk kollox jindika li mistenni jitressa l-qorti fil-ħin li ġej kif fl-4:30 jiskadu 48 sija mill-arrest tiegħu. Kelliem uffiċjali tal-pulizija spjega li l-investigaturi qed jaħdmu sabiex jistabbilixxu x'wassal għal dan l-ewwel omiċidju tal-2024. Jidher il-kawża ta' dar l-argument li wassal għal qtil ta' żagħżugħ Rabti għadha mhux ċara. Bl-avukati ta' Azzoppardi, Arthur Azzoppardi, Jacob Magri u Alex Miruzzo kellhom jitkellmu ma' qraba tal-akkużat aktar tard matul il-ġurnata ta' tlieta. Wara madwar 3 sigħat maħrub jidher li kien Noel Azzoppardi stess li talilu nnifsu lill-pulizija fl-Asta ta' Rabat ftit wara s-6 ta' 2 filgħaxija meta skopra li kienet qed issir tfittxija għalih. Kien propju hemm li tom sqarrija li ġiet irrekordjata fuq il-bodycam tal-pulizija waqt li kien qed jiġi arrestat. Bil-każ kienet informata l-Maġistrat tal-Assa Charmaine Gallia li ħatret inkjesta maġisterjali u diversi esperti sabiex jassistuha. Dan fil-waqt li għadha għaddejja l-investigazzjoni min-naħa tal-pulizija dwar dan id-delitt li ħasad pajjiż sħiħ nhar l-ewwel tas-sena.